B'investiment ta' 1.5 miljun euro l-Ministru għas-Saħħa Ġewwetti Nabela ħabba li fl-Isptar Mater Dei qed jiġi introdott servizz ġdid ta' double balloon enteroscopy. Din hi teknika endoskopika avvanzata li tippermetti lil professjonisti jeżaminaw il-musrana iż-żgħira tal-pazjenti li hi inaċċessibbli bl-użu tal-endoskopija tradizzjonali. Iżda issa b'din it-teknika avvanzata wieħed jista' jidentifika u jikkura s-sors tal-emorroġija fl-isptar ewlieni f'pajjiżna, waqt li qabel pazjenti ridu jintbagħtu bil-fors barra l-pajjiż. Dwar dan spjega aktar il-professur Edward Despot. Dan huwa strument importanti ħafna, double balloon enteroscopy jevita operazzjonijiet għal min għandu mart tal-musrana żgħira jew twila u kontent ħafna illi issa nistgħu nipprovduh hawnhekk ġo Mater Dei għal pazjenti Malti. Il-Ministru Abela spjega f'dan l-investiment minn barra li jevita il-bżonn ta' operazzjonijiet komplessi se jkun qed itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti Maltin u Għawċin mingħajr il-bżonn li jsifru. Spjega f'dan is-servizz għandu rwol importanti fid-dijanjosi u l-maniġġjar ta' kundizzjonijiet tal-musrana żgħira bħal Crohn's disease, tumuri u komplikazzjonijiet relatati mas-celiac. Il-Ministru temm jgħid li ħares il-qudiem għal aktar sviluppi li huma possibbli biss permezz ta' ekonomija b'saħħitha kif qed igawdi pajjiżna.